deħlejn il-Ministru waqafna qoddim il-presepju għetlu kos għetlu aħna namlu l-presepju xek ħaġa sadrajnija imma għali huwa skandlu ta' għetlu jina nitfixkel qoddim dill-immaġini għax aħna drajna wisq Alla sar bniedem wi mena mux ejda l-mejn għandu d-dubji tal-fidej ejda l-mejn u riflessif ejdu xie tfisser li bent Alla sar bniedem jgħidlek ħatħawadni ta' imma din il-verità li aħna naduraw Alla imejl u jinżel fil-persuna ta' ibnu it-tabib ewlieni tagħna biex ifarraġna, biex ifejjaqna, biex jakkumpanjana anke meta issa lejb huwa tant tqejl illi neqgħu taħtu.